Il-Prim Ministru Robert Abela jinsab fi Brussell kif qed jattendi għal summit speċjali tal-Kunsill Ewropew. Dan is-summit beda lejla l-ħabta tas-seba' u se jkompli għada matul il-ġurnata. It-tnejn filgħaxija waqt li kla l-mexxej Ewropej mistennija jiddiskutu relazzjoni tal-Unjoni Ewropea ma' diversi pajjiżi madwar id-dinja. Hawnhekk il-mexxejja se jiddiskutu dwar ir-relazzjonijiet tal-Unjoni Ewropea mar-Renju Unit fid-dawl li mill-bidu ta' Mejju ta' din is-sena beda l-ftehim dwar il-kummerċ. Il-mexxej Ewropej se jiddiskutu relazzjoni tal-Unjoni Ewropea mar-Russja u mal-Istati Uniti. Dan bi preparazzjoni kif nofs Ġunju se jkun qed isir summit bejn l-Unjoni Ewropea u l-Istati Uniti. Hawnhekk il-mexxej Ewropej se jiddiskutu l-aħħar żviluppi fil-Lvant Nofsani u anki dak li seħħ il-ħadd meta ġie rappurtat li nħataf ajruplan ta' Ryanair biex jinżel fil-Belarus u jiġi arrestat raġel li opponi tmexxija tal-pajjiż tal-eks Unjoni Sovjetika. Matul il-jum ta' tlieta f'dan is-summit speċjali tal-Kunsill Ewropew, is-27 mexxej Ewropew se jiddiskutu dwar il-pandemija globali, speċjalment fuq it-tilqim. Dan kif issa l-pajjiżi madwar l-Unjoni Ewropea daħlu fażi oħra, kif il-programm ta' vaċċinazzjoni għaddej madwar kull pajjiż Ewropew. Dan se jkun qed iwassal biex jitnaqsu xi restrizzjonijiet, iżda b'mod kawt minħabba l-varjanti l-ġodda li jinsabu madwar id-dinja. Il-mexxej Ewropej se jiddiskutu wkoll iċ-ċertifikat tal-vaċċin li kien hemm bil fuqu fl-istituzzjonijiet Ewropej. Hawnhekk il-mexxejja mistennija jiddiskutu kif se tkun iffaċilità tal-ħajja ta' dawk li jridu jmorru minn pajjiż għal ieħor tal-Unjoni Ewropea. Dwar dan iċ-ċertifikat tal-vaċċin, Malta kienet minn tal-bidu li saħqet biex jidħol fis-seħħ. F'Jannar li għadda sit awtorevoli politiko kien irrapporta kif il-Prim Ministru Robert Abela kien bat ittra lil President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen biex din is-sistema titressaq il quddiem. F'summit f'Porto li sar aktar kmieni dan ix-xahar, Dr. Abela kien saħaq li ċ-ċertifikat tal-vaċċin huwa għodda importanti għall-istaġun tas-sajf biex ikun iffaċilitat il-moviment ħieles tal-persuni. Dwar il-pandemija l-mexxej Ewropej se jiddiskutu wkoll dwar kif l-Unjoni Ewropea se tqassam iżjed tilqim lil pajjiżi terzi. Fis-summit speċjali fi Brussell, is-27 mexxej Ewropej se jkunu qed jiddiskutu wkoll it-tibdil fil-klima.